Nishtiq l-għalnet insellmilkom, insellem u koll l-Manuel u l-familja tijaw, insellem u koll l-Klajd Puli għal-prezenza tijaw, ma fuq kollox insellem l lilkom kolla għal-prezenza numeruza ħafna u impressionanti ta'kom. Proset ħafna tal-prezenza ta'kom. Meta Manuel talabni abni niġi najt zewċ kelmit, amanda daw fil-qosor sa' nitkellem. Meta Manuel talabni niġi biex najt zewċ kelmit, għonek għat ok, jiena Manuel Delija bħala kandidat tal-Partit Nazjonalista. Xie rrapprezenta għalija? U fil-fat il-filmat il għadna kif rajna u għapropju ewwel ħaġa il jien ftakart fija. Għalija, Manuel Delia u f'ċertu sens il-simbolu is simbolu ta' xifisser gvern laburista. Gvern il-meta kien fl-oppozizjoni għal-inna sen saħħaħ l istipendji U meta daħal fil-gvern biddel l-istipendi minotjiet għal-dejn. Għasabu għara kikku għal-inna għandajifom l-istipendi, Emanuel. Dan il partit laburista. Manuel li kien fuq fil-ġlieda kontra l-Partit Laburista għal din l-azzjoni sfaċċata li tmur kontra kull sens ta' irġulija. Ma tistax int tajt l-istipendji, titla fil-gvern, un-bad um tbiddel l-istipendji f'dejn. Illi ħoloq reazzjoni illi għadna kifrajna. U Manuel kien is-simbolu ta' dik ir-reżistenza kontra in-nuqqas ta' Irġulija. U dak li jirrappreżenta għalija Manuel u r-riflessjoni li bdejt naħseb fuq għajna u kienet propju fuq dan il-punt. U nuqqas ta' Irġulija sfortunatament ma kienieċ fuq din il-kwistjoni biss. Per eżempju, għabell-elezzjoni ta' 96 il-partijt Laburista u kon kien għalilna ser n l-vet. Tella fil-gvern, neħal vet u flok vet ta' froġa U flok il-vet daħal ta' xa il-li mux biskinet ola mil-vet, tal-li xolo problema finanzjarja kbira għal-gvern, għax ma' bediex jġbor flux il-gvern għax kullħat minna liħ li mux sejħalla ċizjat il-vet. U jgħafem, ħadd ma realizza illi din kienet gidba sfacċata b'dan il-mod. U l-lum, ħbib, għet nerġaw nifacċaw partijt laborista illi mux għet jgħajdilna din id-darba ser il-vet, għet jgħajdilna. Senerġan naqqas il-kontijiet ta' dawlu l-ilma. U jina najt jista jkun il-li jitla fil-gvern u jinaqqasom imma jek jinaqqas il il-konti jittaddawlu li l-ma nerġaw bi bifroġa oħra kif meta neħħa il-vet. U Manuel kien simbolu f'daw kis sentejn ta' gvern laburista għal rezistenza kontra innuqqas ta' irġulija tal-partijt tal laburista. Pero Manuel ifakkarnu kol f'xaħġa oħra u dini jattini riflessjoni li xtaqt naqsam ma'kom li hija Għalija Manuel fisser illi il-Partit Nazjonalista huwa partit miftuħ, Manuel. Partit miftuħ għal kulħadd. Partit illi il, il bibtija huwa miftuħ għal kull min irid u jagħti servizz. Għal kull min irid u jibiddel l-affarijiet. Għal kull min irid jagħmel bidla imma bidla għall-aħjar mhux bidla l Il-partit nazjonalista huwa partit illi jiftaħ lil dan il-bib, għal-Manuel, għal-Klajd, għal-Ija, illi jena għat ma kont involut fil-politika u l ewwel darba li missejt ma l-politika. Sibt il-partit nazjonalista illi fetaħli il-bib u permettili bil-hidma tijaj nejn fil-hidma tal-partit. U dan huwa messaġġ ieħor illi naħseb illi għandna nożuh. Partit illi jiftaħ il-bib għal kull min irid iservi. Fil-politika dak li għandna bżonn, speċjalment f'dan il-mument illi għaddejjin minnu bħalissa. Meta iva u nuqqas ta' fiduċja fil-politika u fil-politiċi fejn allura jeħtieġ illi nibnu il-fiduċja mill-ġdid, bejn il politiċi u intkom il-nis. U din il-fiduċja irridu nerbħuħa bħidma ġenwina, b'sinċerita, imma fuq kollox b'lealtà, lealtà lejn il-partijt, lealtà lejn il, il pajjiż u lealtà lejn il-nis illi f'dawna biex inservu għal jomu U b'din il-riflessjoni, għallura Manuel, nishtiq nawguralek ħafna għal-kampanja tijak, jider li matanċ għandek bżon nawguri għal bin nis il-li għandek għawek, jider il-li sejjer tajjeb. Nawguralek ħafna il-servizz fil-politika u għasfida kbira fuq livell personali, Jiena wieħed jħed kandidati ġodda, u kol tal partit nazjonalista fuq distretti differenti, ma' l-kem dan muġ id distretti għaj, u għata pjeċir għbir, għax sallum fuq għal kollox għadni Membru dal-Parlament Ewropew, u għallura jendkom kostituenti ti għaj u kol. Eh, Unni ringrazzjakom tal-fiduċja għbira il-li podġejtu fija dawn snin. Din il-fiduċja dal-waq terġaw tintalbu illi li fl-elezzjoni eh, il-ġenerali illi li ġeja, Manuel u wieħed mill kandidati tana fuq dan id distret kandidati kolla għandhom bżon inkoraġġiment u għal daqstant din l-okkazjoni sabiex nawgura un inkoragġiċi bil-prezenza tiegħi l-Manuel